Fi stqarrija maħruġa l-ġimgħa wara nofsinhar il-Kunsill Presbiterali tad-Dijoċesi ta' Għawdex qal li jilqa' bil-ferħ l-aħbar li d-Dipartiment tas-Saħħa beda joffri f'Għawdex is-servizz tan-Napro Technology lil koppji miż-żewġin li għandhom diffikultà biex ikollhom tarbija. Is-saċerdoti Għawċin jiddeskrivew in-Napro Technology bħala xjenza li tgħin biex f'każi ta' infertilità jintrebħu d-diffikultajiet li jagħmlu mara jew raġel infertili u hekk it-tarbija titnissel b'mod naturali. Mingħajr ma semmew l-IVF bisimha, is-saċerdoti Għawċin qalu li n-Napro Technology hija kontrarja għal proposti oħra li jnislu l-ħajja umana fil-laboratorju u teskludi kull riskju li jkun hemm dik li sejħu bħala manipolazzjoni jew erda tal-ħajja umana. Il-Kunsill Presbiterali tad-Dijoċesi ta' Għawdex qal li n-Napro Technology hija etikament u moralment aċċettabbli. Fl-istess ħin is-saċerdoti Għawċin ferħu d-Dipartiment tas-Saħħa għad-deċiżjoni tiegħu li jintroduċi dan is-servizz għaliex qalu li huwa fil-linja tat-tagħlim tal-Knisja kif infisser mill-Isqof Mario Grek ftit ġimgħat ilu. Is-saċerdoti Għawċin fakru kif Marzu li għadda l-Isqof Grek kien appella lill-Istat biex fis-sistema tas-saħħa illi taħdem biflus il-poplu jipprovdi servizzi li huma moralment tajba. F'Ġunju tal-2011 il-Prim Ministru Lorenz Gonzi kien ħabbar illi abbozz ta' liġi dwar l-IVF kien se jitressaq fil-Parlament kemm jista' jkun malajr. Iżda wara li għaddiet kważi sena, baqa' ma kien ippreżentat ebda abbozz fil-Parlament dwar l-IVF u minflok kollox għadu qed jiġi diskuss mill-Kabinett.